Dan Fernand Messonnier qatal ras ta' aktar minn 200 persuna bil-giljottina. L-aħħar bojja ħaj fl-Ewropa. Aħna ta' xarabank morna nfittxuh fi Franza fejn joqgħod. Sibnieh. Kif spiċċa f'dan ix-xogħol? Dejt ma' missieri li wkoll kien eżekutur. Xogħli kien li nżomm ras il-ħati qabel ma tinqata'. Rid noqgħod attent ħafna għax dan jista' jigdmek. Kont noqgħod attent għax jekk ma npoġġix idejja sewwa l-giljottina kienet taħod li subajja. Kont il-ħin kollu nħares fajnejn il-ħati. Kont naf li ftit sekondi wara dik il-ħarsa mhux se teżisti aktar. Xi ħaġa kifra naf imma dan kien xogħli. Bajnejn berqin jirrakkonta kif assista l-ewwel qtuħ tar-ras. Fl-1947. Kellu biss 16 sena. Kien marma missieru. J'avais 16 ans. La première fois j'ai fait 16 ans. Niftakar żewġ uffiċjali li kienu bit-trak bil-giljottina fuqha. Kienu ġew għalija għal missieri f'nofs il-lejl. Dak il-lejl ma stax noqgħod. Kważi kien reġa' bdieli u ma kont semmu għax il-ħsieb biss ta' xkun se nara bajnejja bera jbeżżani. Wara ħafna wasalna Batna. Hemmhekk kienet ser issir l-esekuzzjoni. Ramaw il-forka u xi 3 sigħat wara saret l-esekuzzjoni. Kienu xi 4:15 ta' wara nofsinhar. Il-ħati kien qatel gwardjan tal-ħabs. F'kemm ilni ngħidlek, persuna ħajja li kienet qudiemi rajta bla ħajja. Għadni niftakar sew. Qabel inqatel il-ħati kien jgħajjad. Allahu akbar! Allahu akbar! Għadni niftakar il-ħoss tax-xafra hekk kif missieri jgħajjad biex tinżel il-giljottina. Taqtak minn ġewwa. Mbagħad nisma' karba, tinqata' ras, jispara ftit dem daqs 3 metri l-bogħod, puff, u daqshekk. Mbagħad it-tieni. It-tielet esekuzzjoni u tidra. Imma l-ewwel esekuzzjoni baqgħet f'moħħi. Fernand kiber u spiċċa ħax-xogħol ta' missieru bħala eżekutur fil-giljottina. Staqsejnieh l-aħħar xewqat li kellhom ftit qabel tinqatalhom rashom. Jgħidilna li mhux dejjem kienet tintlaq x-xewqa tal-ħati. Bien sûr que j'aurais pu quelqu'un Tittoqgħod attent. Darba wieħed ħati kellu xewqa li jgħannaq lil kull min kien fil-kamra tal-esekuzzjoni. Il-prosekutur qallu okej. Imma l-ħati wara li kien għandna 3 persuni kien gidem l-raba wieħed. Għalhekk tittoqgħod attent. Setu jpejpu sigaretti jew 2, setu jmorru t-toilet, seta jieħdu tazza kafe jew rum. Imbagħad kien hemm min ikun irid jiekol. Darba kien hemm wieħed tant kiel li bellaħni. Imma rari tiġri. Fost il-200 li Fernand qatalhom rashom kien hemm mara waħda biss. Jirrakkonta x'ġara dakinhar. Kemm kien impressjonat. Ben, Madame Mouton, une femme. Parce que la loi... Impressjonatni għax kienet mara. Kienet ħatja li vvelenat 11 persuna. Qabel ġabruha miċ-ċella biex joħdu għall-esekuzzjoni, niftakar li kien taħas ħażin. Kellna nġibu tabib għax il-liġi kienet tgħid li l-ħatja kellhom ikunu f'sessihom qabel l-esekuzzjoni. Niftakar ftit sekondi qabel ma tajt tal-pina tal-mewt bdiet tgħajjad. It-tfal tiegħi. Kellha ġiex titfal ta' 6 snin. Kieku kelli l-poter li naħfrilha kont naħfrilha. Għax mara diffiċli, speċjalment meta tiftakar fit-tfal. Imma meta mbagħad tiftakar f'dak li kienet wetqet, 11 persuna avvelenat din ta' 11 persuna, 11 persuna. Ça m'a fait quelque chose parce que malgré qu'elle a fait 11 crimes. Fernand jgħid li xorta wettaq il-pina kapitali fuq din il-mara għax din kienet l-ordni.